Issa fil-binja l-qegħdin tal-iskola għaddejjin bl-aħħar irtokki fil-klassijiet kollha, fejn kif il-lestu l-irtokki nidħlu bl-ewwel tindifa tagħhom u nibdew nqassmu l-amara li qiegħda diġà fil-post tagħhom. Fl-istess ħin għaddejjin bit-testing tad-dwal tas-solari kollha, ġifiet nixagħlu distribution boards kollha u waħlu l-aħħar lighting mas-suffett ħalli konna s-solari kollha lesti wkoll u l-istess ħaġa l-ilma, niċċekkjaw l-affarijiet kollha biex niffinalizzaw l-aħħar affarijiet. Fl-istess ħin li għaddej xogħol hawnhekk fis-sala li hawn fil-ġenb tal-iskola għaddejjin bix-xogħol tal-air conditioning, qed nagħmlu ducting biex nippreparaw biex jibda jeħel is-suffetti u nibdew ix-xogħol ta' barra preparamenti għat-terf u għall-pavimentar li qiegħed fuq il-post ukoll. Affettwatna kif affettwat il-kulħadd, għalkemm xorta bqajna għaddejjin, ġifieri hawnhekk ma waqafna xejn u kulħadd prova jagħti mill-aħjar li seta' is-sem tiegħu, rajna kif stajna naħdmu billi kemm jista' jkun qsamna n-nies min jaħdem ferja u min jaħdem ferja oħra ħalli ma nkunux kollha fejn xulxin, għalkemm xorta għadna f'dażin żminijiet qed nieħdu ħsieb biex nibqgħu għaddejjin bis-sistema kemm jistgħu. Però apparti minn hekk l-iktar li affettwatna ma ċertu deliveries ta' materjal fejn tefgħuna lura fejn suppost wasal delivery minn barra mill-Italja, kellna delays fejn kien hemm kumpanija magħluqin li għadna tinħossuhom sal-lum. Però xorta, il-fatt li 3 xhur li kien hemm il-waqfien, slow li ħadna, xorta qed nieħdu ħsieb biex kemm jista' jkun inġibu dak li tlifna u nerġgħu nirkupraw u naqbdu ritmu fejn konna. Hawnhekk qegħdin fi klassi partikolari, tipika, li kif qegħdin taraw għandhom tip tal-alluminju li huwa double glazed, għalkemm għandna t-tinnet fuq barra biex nilqgħu ix-xemx. Kull klassi għandha sink apparti, plus illi kull klassi wkoll fiha toilet, jiġifieri l-istudenti m'għandhomx għalfejn joħorġu minn ġol il-klassi biex immorru għal toilets. Għandhom il-faċilità li qiegħda fl-istess klassi, bekk ikoll hemm kontroll min-naħa tat-teachers fuq it-tfal tagħhom jimxu barra u ġewwa minn ġew klassijiet. Il-klassijiet mogħtijin kollha kuluri differenti ħalli t-tfal tkun iktar vivaċi għalihom, mamrin bl-air conditioning, ġifieri hija skola bażikament state of the art. Kif għal kollega tiegħi qegħdin naħdmu minn fuq niżlin l-isfel, bdejna nitsettjaw l-amara ġo kull klassi issa, il-ġimgħa dieħla wara ħsieb li nibdew nagħlqu l-klassijiet bil-bibien għax waslu minn barra. Fuq il-kustjoni tal-Covid, ġa tkellem il-kollega tiegħi, iva, intlaqatna barra in-nuqqas ta' materjal li kienet problema bħabba portijiet magħluqin u anke l-airport magħluq. Ħaddiema barranin ukoll kienu qegħdin fl-istess sitwazzjoni tagħna, allura bażikament ċertu xogħol baqa' lura. Imma bil-għajnuna ta' kulħadd, bil-kooperazzjoni u bil-management tajjeb min-naħa tagħna, qassamna n-nies biex ix-xogħlijiet nibqgħu għaddejjin ħalli nagħtu l-iskola lill-istudenti tal-Awra u tal-Viċinanzi fi żmien Settembru li ġej.